Il-qorti, il-post fejn suppost inti jekk għandek xi każ tħossok moħħok misrieħ li l-evidenza li hemm fil-qorti u d-dokumenti kollha li jinġibu fil-qorti jkunu safe, ikunu protetti, jkunu miżmuma f'post sigur u ma jintmessu qatt ħalli ovvjament il-każ tiegħek ma jkunx preġudikat. Però jidher li din l-idea bil-mod il-mod qed tinħadd kif fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' każijiet ta' dbabiż ta' dokumenti u evidenza saħansitra fil-forma ta' droga li b'xi mod intbabset mill-strong rooms tal-qorti. Ovvjament aħna din hawnhekk il-belt quddiem il-qorti però ħanippruvaw morru l-Ministeru ta' Owen Bonnici li huwa l-Ministru responsabbli mill-qasam tal-Ġustizzja biex nistaqsu direttament lilu x'wassal biex dan seħħ u fuq kollox jekk hux se tkun qed tintrefa' ir-responsabilità politika. Il-Ministeru qiegħed blokka l-bot u ħammorru nippruvaw nistaqsuh. Ġejna biex naraw jekk li se jkun il-Ministru għadux fl-uffiċċju li xtaqna nkellmuh. Telaq illum. Alright, okay. Grazzi ħafna, grazzi. Mela, il-Ministru telaq il-ġurnata tax-xogħol tiegħu għallum naħseb spiċċat għaliex fl-uffiċċju mhux qiegħed. Ovvjament aħna nisperaw li jkollna opportunità biex nistaqsu lill-Ministru Owen Bonnici. L-ewwel nett għalfejn dawn it-tliet każi li ħarġu fl-aħħar jiem fosthom għajbien mill-strong room jew almenu unaccounted for ammont kbir ta' droga, kemm ħaxixa, kemm pinnoli tal-ecstasy li wkoll ma setgħux isibuhom fl-strong room tal-qormi, proċessi tal-qorti li huma dawk il-files ħoxnin mimlija dokumenti mill-lider kien hemm proċess partikolari ta' każ ta' droga fejn numru ta' dokumenti sparixxew, aħna ridna nsaqsuh il-Ministru l-ewwel nett kemm ilu l-Gvern jaf b'dawn il-każijiet għalfejn qatt ma qal xejn lill-pubbliku u fuq kollox jekk hux se tkun qed tintrefa' responsabilità politika. Aħna ġejna hawnhekk, il-Ministru ma kienx hawnhekk, nisperaw biss li jkollna opportunità biex lil Owen Bonnici nagħmlulu dawn il-mistoqsijiet kollha, ovvjament marbuta mal-kontabilità fil-qasam tal-ġustizzja. U dan naturalment sabiex il-poplu jkun moħħu mistrieħ illi s-settur tal-ġustizzja għadu b'saħħtu f'pajjiżna. Mario Frendo għal Net News mill-Belt Valletta.